جبارتنا flimkien mulej kelmtek imqazza f'qalb waħda li naqad bil-ġisem tiblek ħaj fejn hemm l-imħabba fejn hemm il-għaqda hemm tammarin tmulej hemm jintejx fil-ruħ. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erwieħ u l-bżonnijiet tal-familji Bartolo u Camilleri. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, Inti taqqat il-fidili tiegħek flimkien bil-fehmijiet kollha tagħhom u tiġborhom rieda waħda bejniethom. Għamel li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li Inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jifqu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-pagani u l-Lud flimkien mal-kapijiet tagħhom ftehmu li jumiljaw lil Pawlu u lil Barnaba u iħaġruhom. Malli saru jafu b'dan ħarbu lejn Listra u Derbi, bliet tal-Akonja u fl-inħawi ta' madwarhom u hemmhekk għadu jxandru l-Evanġelju. Fl-Listra kien hemm raġel bil-qiegħda marid b'riġlejh kienu magħtub mit-twelid u qatt ma kien mexa. U sema' lil Pawlu jitkellem. Dan ħares lejh sewħ, ra li kellu fidi biex ifieq u qallu bleħenoli qum ieqaf fuq riġlejk. Dak qam minnu fih u beda jimxi. Malli raw dak li jagħmel Pawlu, il-kotra tan-nies bdiet tajjad bl-ilsien tal-Akonja, l-allat niżlu fostna taħt sura ta' bnedmin. U lil Barnaba sejħulu Zeus u lil Pawlu Ermi għax hu l-aktar li tkellem. Il-qassis ta' Zeus li kellu t-tempju tiegħu ħdejn il-belt ġieb fil-bieb il-gniedes imżejnejn b'koruni u flimkien mal-poplu ried joffrihomlhom b'sagrifiċċju. Malli semgħu b'dan, l-Apostlu Barnaba u Pawlu ċartu il-bishom, resqu malajr lejn il-ġemgħa u bdew jgħidu u jgħidu: Ħbieb, hemm x'intom tagħmlu. Aħna wkoll bnedmin, ngħixu u nħossu bħalkom. Bnedmin li ġejna nħabbrulkom l-Evanġelju biex tħallu dawn l-idoli fiera u jduru lejn Alla l-ħaj li jagħmel is-sema u l-art, il-baħar u kull ma fihom. Fl-imoddi huwa ħalla l-ġnus kollha jimxu fit-triqthom, madankollu ma naqax li jagħti xhieda fuqu innifsu bil-ġid li jagħmlilkom meta jagħtikom ix-xita mis-sema u l-frott fi żmienu u hekk ixebbakom bl-ikel u jimlikom qalbkom bil-għena. Imma b'dan il-kliem
bil-kemm sembraw iżommu il-poplu li ma joffrilhomx sagrifiċċju. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salmi wieġbu flimkien mhux lilna mulej, mhux lilna iżda lill-ismek sebbaħ. Mhux lilna mulej, mhux lilna iżda lill-ismek sebbaħ. Mhux lilna mulej, mhux lilna iżda lill-ismek sebbaħ għat-tieba u l-fedeltà tiegħek. Għaliex għandhom jgħidu l-ġnus fejn hu Alla tagħhom? Mhux lilna mulej, mhux lilna iżda lill-ismek sebbaħ. Fis-smewwiet u Alla tagħna u jagħmel kull ma jogħġbu. Fid-dawdeb huma l-allat tagħhom xogħol ta' idejn il-bniedem. Mhux lilna mulej, mhux lilna iżda lill-ismek sebbaħ. Imberkin intom mill-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Is-smewwiet huma smewwiet tal-mulej imma l-art u ta' lill-bnedmin. Mhux lilna mulej, mhux lilna iżda lill-ismek sebbaħ. Alleluja, alleluja, alleluja. L-Ispirtu Santu jallimkom kollox jgħid il-mulej u jfakkarkom dak kollu li jettilkom. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarishom dak hu li jħobbni. U min iħobb lili iħobbu wkoll il-Missier u jiena wkoll inħobbu u nurih lili nnifsi. Ġuda l-ieħor mhux l-Iskarjota qal lil Ġesu: mulej, din kif inhi li inti se turi ruħek lilna u mhux lid-dinja? Ġesu wieġbu: jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Min ma jħobbnix ma jħarix kliemi. U l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi imma tal-Missier li batni. Qedtilkom dan meta għadni magħkom, imma id-difensur l-Ispirtu Santu li l-Missier jibgħat f'ismi jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li jettilkom. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Forsi tajjeb aħna wkoll illum nagħmlu l-mistoqsija li jagħmel Ġuda lil Ġesu: mulej, din kif inhi li int se turi ruħek lilna? Mulej, kif jien nista' nintebaħ bik? Kif jien nista' narak preżenti fil-ħajja tiegħi? Forsi ħafna drabi naħsbu li biex tara l-mulej irrid ikollok xi viżjoni mis-sema. Xejn affattu eżjes. Għax kif qalilna l-mulej hawnhekk illum f'dan il-Vanġelu, jiena u int nara l-mulej meta nisma' l-kelma tiegħu u ngħixha. Anzi, meta jiena ngħixha il-kelma li jgħidli, jiena inkun qed nuri l-imħabba tiegħi lejh. Għax jiena ngħix il-kelma mhux għax nibża mill-mulej, imma nagħżel għażla f'ħajti li nibni l-ħajja tiegħi fuq il-kelma ta' Alla
Għax naf li Alla jħobbni u għalhekk jiena nagħmel dan b'risposta għall-imħabba tiegħu. U x'inhu l-frott ta' dan kollu? Jiena u l-missier inħobbuh u niġu u nagħmru għandu. U kif jien nista' nħoss il-preżenza ta' Alla fija? Meta f'qalbi jiena jkolli il-paċi tal-mulej. Imqawwija fl-imħabba tal-missier li jħobbna, li jafna, ejjew nresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbu il-mulej għall-Knisja mqazza biex hija tkompli twassal il-missjoni tagħha kif għamlu Pawlu u Barnaba lill-ġnus kollha biex xandir tal-kelma. Nitolbu, ismana, nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin imexxuna biex imdawla bil-għajnuna tal-Ispirtu Qaddis huma wkoll jkomplu jaħdmu jistinkaw għal ġid il-paċi fost l-umanità kollha. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex il-kelma li nisemgħu, il-kelma li twaslilna l-Knisja mqazza f'kull ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija, inħalluha tassew tinżel fil-qalb tagħna u tagħti l-frott. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino minn din id-dar tagħha bierek il-familji kollha tagħna. Qaddishom f'ismek. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna u nitolbuk li turi wiċċek lilna. Għatina l-qawwa li narfuk fil-kelma li inti twaslilna u ngħixuha u li ssir parti minn ħajjitna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jitla' quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li joġbok tnaddafna minn ħtijjietna, nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel u waqt li jintelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja
il-bnedmin kollha jimtlew bilena, mal-qawwiet tas-sema u s-setat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla għeda jitennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħaj il-ħobs, rad il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għalli xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu,
li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Jew nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina il-frott tal-misteru tal-għejd u imla l-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana. Bi Kristu siedna. Amen. Idu flimkien it-tlet Ava Marijiet lill-Madonna ta' Pinu, jew impoġġu il-familji kollha tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom.
Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u komplu għejxu fil-paċi ta' Kristu.